Konferma oħra li r-rata tal-għoli tal-ħajja f'Malta hija akbar mill-medja taż-żona euro. Dan skont l-aktar ċifri riċenti maħruġa mill-NSO. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għadu kemm ippubblika r-rata annwali tal-inflazzjoni li tinsab fil-livell ta' 2.4%. Minkejja li mix-xahar li għadda ir-rata baqgħet fl-istess livell xorta waħda hija għolja meta komparata ma' pajjiżi oħra fl-Ewropa. Fiż-żona euro ir-rata annwali tal-għoli tal-ħajja għax-xahar ta' Lulju kienet ta' 2.0%, waqt li s-sena l-oħra ir-rata kienet dik ta' 2.6%. Waqt li fiż-żona euro jidher li hemm kontroll fuq ir-rata tal-għoli tal-ħajja, f'Malta l-istorja hija differenti. Hekk kif f'Lulju tas-sena l-oħra, is-sena 2024, ir-rata annwali tal-inflazzjoni kif imkejla mill-indiċi tal-prezzijiet kienet ta' 1.4%, u f'Lulju ta' din is-sena qiegħda fil-livell ta' 2.4% li jfisser żieda ta' 1%. Din hija xhieda li tikkonferma kif il-Gvern mhux jirnexxielu jindirizza l-isfida tal-għoli tal-ħajja, b'differenza għal pajjiżi oħra bħall-Italja, Franza, l-Irlanda u l-Ġermanja. Intant din l-aħħar statistika tikkonferma wkoll li l-iskema stabilta li ħoloq il-Gvern ta' Roberta Bela xorta ma ħallitx l-effett mixtieq u matul ix-xhur li għaddew il-Prim Ministru baqa' ċas quddiem il-kriżi tal-għoli tal-ħajja u ż-żieda tal-prezzijiet. Il-Partit Nazzjonalista ilu żmien jippreżenta proposti ċari, iżda dawn ġew kompletament injorati mill-Gvern.